Riċerka li qed issir f'pajjiżna fil-laboratorji tal-Università ta' Malta qed twassal għad tfassil ta' test ġdid li jaqbad il-kanċer tal-musrana minn qabel. Ir-riċerkatur Dr. Byron Barron spjegalna kif dan it-test li jaqbad il-modifikazzjonijiet tal-proteini minħabba il-kanċer jista' jwassal sabiex b'dijanjosi bikrija jintrebaħ iż-żmien li fih persuna tista' tkun assistita u bekk jiżdied iċ-ċans ta' trattament effettiv. Ħafna testijiet li jsiru bħalissa jużaw il-ġenetika bħala l-bażi tagħhom. Aħna qed nużaw modifications fuq il-proteini jidhom post-translation modifications, speċifikament qed naqbdu waħda li jgħidulha methylation u qed naraw kif jinbidel waqt il-proċess tal-kanser mill-livelli normali li suppost jinsabu fiċ-ċelloli tagħna meta jkunu qed jaħdmu kif suppost. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici li żar il-laboratorji fl-Università innota kif din ir-riċerka qed issir b'investiment ta' 200,000 euro. Stqar kif dan l-investiment qed jagħti l-opportunità biex pajjiżna juża t-talenti li għandu sabiex isalva il-ħajjiet. Dan huma kollha innovazzjonijiet li qed jinħolqu frott it-talent tal-Maltin u aħna din niffinanzjawhom fondi tar-riċerka biex inkomplu mmexxu l qudiem dan il-pajjiż b'soluzzjonijiet li jtejbu l-ħajja ta' dak li jkun.